L-inħawi ta' Talies fil-Belt Valletta se jkunu qed jieħdu bixra ġdida u aktar attrajenti ma fl-istess waqt se jkomplu jżommu l-aspett storiku tagħhom. L-ewwel fażi ta' xogħlijiet ta' restawr marbuta mal-proġett ta' riġenerazzjoni f'Talies mistennija tiġi fit-tmiema f'Lulju li ġej. Ix-xogħol ewlieni li sar jinvolvi r-restawr tal-aperturi kif ukoll tal-faċċati ta' binjiet storiċi u li fitul is-snin servew bħala punta tluq kummerċjali mill-Port il-Kbir għall-qalba tal-Belt Valletta. La darba dan ix-xogħol infrastrutturali jkun lest, it-tieni fażi tal-proġett se twassal biex jiġu introdotti spazji miftuħa għal familji fl-istess inħawi. Dawn id-dettalji tħabbru waqt żjara li għamlu f'Talies il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo, iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija u l-perit tal-proġett David Zara. Il-Ministru Bartolo rimarka li dan l-investiment li jlaħħaq il-100,000 € għandu lan li jkompli jsaħħaħ il-prodott turistiku fil-Belt Kapitali. U qal li dan il-proġett jifforma parti mill-istrateġija turistika għal 10 snin li ġejjin. Il-Ministru Bartolo kompla jgħid li biex il-prodott Malti jibqa' wieħed kompetittiv jeħtieġ li bħala pajjiż inkomplu nkunu aktar proattivi u nħarsu mhux biss lejn il-manutenzjoni u l-indafa pubblika imma wkoll lejn riġenerazzjoni kontinwa. Il-Ministru għat-Turiżmu saħaq li hija din il-mentalità li għandha tmexxina l quddiem bħala pajjiż biex naslu għattira ħari li Malta issir ċentru ta' eċċellenza turistika fil-Mediterran. Mal-Ministru Bartolo tkellimna dwar kemm hu kruċjali li proġett bħal dan f'Talies ikun parti mill-istrateġija turistika tal-Gvern għal 10 snin illi ġejjin. B'investiment ta' 100,000 € qegħdin naraw li nirreġeneraw il-parti t'isfel Talies fil-Belt Valletta. Hawnhekk huwa il-post minn fejn kienet tidħol il-ħajja u l-kummerċ fil-belt fis-snin li għaddew issa rridu nerġgħu naraw li din il-parti hawnhekk terġa' tingħata għal ħajja u fuq kollox tkun pedina importanti sabiex il-Belt Kapitali tagħna tkompli tattira t-turisti fi żmien li ġej u apparti minn hekk inkomplu naħdmu sabiex Malta verament tkun ċentru ta' eċċellenza turistika fil-Mediterran għall-futur. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija saħaq kemm proġetti bħal dawn jgħinu sabiex pajjiżna ikompli jiġbed aktar turiżmu lejh. Xogħol l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu mhix biss waħda regolatorja, mhix biss katalista tat-turiżmu biex iġġib it-turisti lejn pajjiżna permezz tal-marketing, imma l-ħolqien kif ukoll il-restawr, il-preservazzjoni u r-reġenerazzjoni tal-prodott. U għalfejn għax mingħajr prodott ma jistax ikollok turiżmu, it-turisti għalfejn jiġi, it-turisti igawdu biex ikollhom esperjenza sħiħa, holistika u jgawdu dak kollu l-pajjiżna għandu x'joffri. Hemm l-aspett tal-bajjiet, hemm l-aspett tal-baħar, però hemm l-aspett ukoll tal-kultura u tal-istorja. U l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qiegħda tiffoka ħafna fuq ir-restawr tal-icons storiċi u kulturali ta' pajjiżna sabiex jagħmel lil pajjiżna aktar attrajenti lit-turist potenzjal illi jrid illi jżurna.